Il-President Amerikan Donald Trump qal li qed jaħsibha jekk jieħux il-gżira Iranjana ta' Karg li tinsab madwar 16 mil il barra mill-kosta tal-Iran. Trump iddikjara dan f'intervista mal-Financial Times li ġiet ippubblikata l-Ħadd. Trump qal li l-Amerika tista' tieħu Karg bla xkiel għax wera l-fema li d-difiża tagħha hi dgħajfa. Esperti dwar is-sigurtà internazzjonali qed jiġu kwotati jgħidu li jekk ir-rieda ta' Trump isseħħ din tixħed pressjoni kbira fuq l-ekonomija Iranjana billi Karg għandha x'taqsam ma' 90% tal-esportazzjonijiet taż-żejt tal-Iran. Imma wkoll Karg tista' sservi lill-Istati Uniti biex tattakka lill-Iran tefa' ta' ġebla l-bot minnha. F'aktar dikjarazzjonijiet mal-ġurnalisti, Trump indika li l-Amerika u l-Iran jistgħu jilħqu ftehim mal-paċi fil-qrib. Anki jekk kellim għall-Ministeru tal-Affarijiet Barranin tal-Iran iddikjara li dak li l-Amerika qed titlob minn pajjiżu għal tmiem il-gwerra u eċċessiv u bla raġuni. I do see a deal in Iran, yeah. Mr. President. Could be soon. We're having very good meetings, both directly and indirectly, and I think we're getting a lot of very important points. Sir, will you Fl-istess waqt, uffiċjali Amerikani qed jgħidu lis soldati Amerikani qed iħejju ruħhom għal operazzjonijiet li jista' jkun hemm mill-art. F'kitba fuq Truth Social, Trump ħabbar li mal-lejl l-Istati Uniti erdet diversi miri fl-Iran li qal ilhom fil-mira tal-Istati Uniti għal żmien twil. Aktar kmieni l-Iran għeddet li b'retaljazzjoni is-soldati tiegħu se jattakkaw id-djar tal-kmandanti u l-uffiċjali politiċi Amerikani u Iżraeljani fir-reġjun. Intant irrappurtati aktar attakki mill-militar Iżrael fuq Teheran, il-kapitali Iranjana, u fuq infrastruttura tal-Hezbollah fil-kapitali tal-Libanu Beirut. Nirien ukoll f'raffinerija ta' żejt f'Haifa f'Iżrael. Fl-aħħar sigħat ukoll attakk b'missila fuq bażi tal-ajru fl-Iraq eret ajruplan tal-forzi tal-ajru tal-pajjiż. U fil-Kuwait ġew interċettati 5 drones wara li ġie rrappurtat li ħaddiem Indjan inqatel f'attakk mill-Iran f'impjant tal-enerġija.